Wara ġimgħat ta' attakki personali fil-konfront ta' Roberta Metsola, wara kampanja ta' twerwir u billboards madwar il-pajjiż kollu, issa Roberta Bela iddeċida illi għamel U-turn oħra. Dan kif wara li żgwida l-kollox u ħaddar lil partitarji tiegħu fil-konfront ta' Roberta Metsola, a sorpriża ta' nisu stess Abela spiċċa jiddikjara illi se jkun qiegħed jagħti l-appoġġ tiegħu għan-nomina tagħha fisem l-IPP bħala kandidata għall presidenza tal-Parlament Ewropew biex tkompli fit-tieni terminu tagħha. Jiena dejjem kont ċar ħafna illi nappoġġa lil Maltin illi imorru barra mixtutna biex jokkupaw karigi. Dan kollu imur għal kollox kontra dak illi qal Bela matul ix-xahar illi għadda fejn sansitra kien beżza lin-nies illi Metsola trid il-gwerra, illi dejjem ċabsin bid-demm u li dak kollu li tagħmel twettqu għall-interessi personali tagħha. Dal-paridej mhumiex imċabsa bid-demm, tħadd ieħor ma jistax jitkellem bl-istess mod. Trejt lil pajjiżi Ewropej jonfqu aktar fuq l-armamenti. U ħadd iżjed kienet il-persuna illi propju fl-iktar mument sensittiv meta ġraw l-attakki tas-7 Ottubru ħadet pożizzjoni fuq naħa u kontra oħra bil-preżenza tagħha illi tmur tiġri l-Iżrael għall-opportunità tar-ritratt għaliex dakinhar femet illi biex tintoġob hekk ridet tagħmel. Li dan kollu kien gideb li Labour għalgħu minn żniedu biex jipprova jimpressjona lill-elettorat bin-negattività solita tiegħu diġà ħareġ biċ-ċar wara illi l-Ministru Jien Borġ fl-ħarjiem kien sostna li huwa kburi li mar flimkien ma' Roberta Metsola għas-Summit tal-Paċi. Iżda kien hemm il-konferma ta' dan il-gideb sansitra mill-Prim Ministru qabel għan-nifsu kif insista li ma jixtieqx ikun partiġan fil-konfront tagħha u se jkun qed jagħtiha kull appoġġ ironikament għall-interess nazzjonali. Dan wara illi kienu u l-partit tiegħu stess illi b'mod mill-aktar qarri kien insista li Metsola ridet tibgħat uliet il-Maltin jiġġieldu fil-gwerra biex issa lil dik illi gideb fuqha spiċċa jappoġġa. Intant fl-aħħar sigħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fakkar kif wara li l-poplu ivvota issa Bela kellu jagħmel din il-U-turn jibla kliem u jaċċetta illi Roberta Metsola hija l-aqwa kandidat għall-President tal-Parlament Ewropew.